id-dawl installat fil-mini fit-torra arterjali ta' pajjiżna mhux adekwat ad speċjalment matul il-ġurnata. Favorite news ftit tal-imilu xandar serviz dwar ħtieġa l-mini jiddawlu aħjar. Id-dwal fil-mini huma ta' kulur oranġo, iżda ħafna jisu li l-aħjar dawl għandu jkun abjad. Pola Bela, espert fil-qasam ta' dawl ta' toroq, ikkonferma li d-dawl fil-mini mhux adekwat għas-sewija. Fil-kondizjonijiet li għanna ħna ta' xemx, Mithinti għaddej, minġo dak il brightness ta' xemx, għal ġottan il tara dik s-swedija, um mumiex għaddatati, għal sempliċi raġuni li għajnejk klajris tal għajnejn tantija sensittiva, mill-dawl dak dawl għal dak id-lam, li ġibe kważi għami. Għabela spiega li b'dawl li jahdem belli diz jieġi ifrankat il-konsum tal-elettriku. Dawla bjat li għadinna rawarajna u għadawl ġej minn LEDs li jaħlu ħafna ħafna inqas eh, min dawl normali. Bazikament, rasa ras, t-istatajt li jaħlu terz ta' lampa ekvivalenti tal-botiċ tagħha. Nistennawna rawx passi sejti jihdu biex tiġi indirizzata din il-kwistjoni mill-autoritajiet konċernati.